So dal-weekend ħajprova jkun weekend productive. Kontet noħlom li taħti. 4.35k. Why did I torture myself? Welcome back liż-Ziemel. Hey, għamil ċir. Ħambieħ xie għaffel s-binti. Oh my god, kom zaħir. Għandu pumpkin pie. Li zom! Hello. Daniel Kopjan il-bas bħalli. Mit-top insomma xil-isfel viola da. Hello nis, welcome back. Għal-video jħor, għal-vlog jħor. Tant xaġġar xed nitkellem. Għalissa meċin għal-Albert Heiner. L-lum Friday, by the way. U 11 nofs. U suppost nofsija/sija oħra Nikol. Jow Nikol, insomma. Uftakajt li ma nix hops biex namlu il-bajt. Għax nar ta' ġumma u nar terba, s-soltu f'nafsenar nsajru jew xi scrambled egg, jew bagels, avocado toastek u ma nix hops l-lum. Naddu minnaw l-lum, kontet nejt. So ħammaru nixtru il-hops u kan ħammaru nimxu f'nafsenar u kol vera ġurnata sabiħa ħanurikom. Donaw jom mill-oħra? Mux xorta mill-oħrejja. Ija, għarawna għal-ġurnata a nice autumn day. Ija, ħafna. Et nivlogja fuq il-mobile, ovvjament, by the way. U konna ħamur nimxu nsammu f'nofsinhar għax dik id-daily habits tiegħi ta' Daniel saret mur nimxu mqar nofsija fl-imkien at some point in the day. U minn flok ġejna nixtru Albert Heijn flok nimxu mal-park. Adult things. Anyways, welcome back għal-vlog. Dal-vlog ħajkun a weekend vlog. Surprise, dejjem nagħmel weekend vlogs jien. Għandi quite a long to-do list. U l-ninejt ħanqatta weekend u nipprova neħlisa. So dal-weekend ħajprova jkun weekend productive, għadni kif ngħid id-Daniel. Li għandi bżonn daqsxejn ħin kemm ġewwa u mhux ħafna pjanar u hekk. Għalkemm to be honest nixtieq nagħmel xi rafan this weekend. Le, t-nej, affarijiet. One ħajkun hemm dak il-light show fil-City Center. So morru. Morru. Xlom Daniel Inception ta' fil-ħolma kontriqet. Mela, jena kontriqet. Imma fil-ħolma kontriqet. U fil-ħolma kelli ħolma inti ġi kontriqet darbtej u kelli ġi Mela fil-ħolma għamil l-irqat. Imma realizza li kienet joħlom, so bat rġa għamil. Fil-ħolma kontriqet. U kontet noħlom li taħti. Fil-ħolma qomt u nara log fuq is-saddam ma kien fil-ħolma mhux fil-ħolma. U di l-iktar ħaġa importanti tal-ħolma. Għajjim nafsa lejl. Għajjimni ta' għalli n-nosra. Taħti. Ma mux bjeretta tali. Jiena nsejt kompletament. Li għalli ekku tal-għodu tirrakkontar il-ħolma. U għettilla l-uset diftakar xamiltin f'nofsa lejl. Ma. Oh my god. Eżempju, kien hemm waħda ġiet tantani u tmur tagħmel għaliha. Mbagħad liha mbagħad ħlomt li kien hemm wieħed qed jiġi hemm eżorċista tikeċċi xi tanni. Naħliflek. Liha kienet maqsuma fi tliet hemm kemm ġaffa u mbagħad ngħajja tax-xatt kien lir-Ross. Il-lallu madu fuq qabel maħriġna, Daniel beda jarraxni u jiena jekk jarraxna ħampattijilu naxu lura u bdejna ngħidu u żejna li kien hemm it-twieq miftuħin u aħna nibsu żarbun kien hemm xi ħadd beda jitnejjek bina smajnieh sejjed u aħna nqogħdu ngħidu li l-blokka tagħna vera kwieta u ma jkunx hemm storbju u ma jdejqa ħadd. Naħseb aħna l-istorbju fil-blokka at this point u għandna bżonn nibdew nagħlqu twieqi. Anyway, summer action. Mux action Albert Heijn. Hello, lesta xogħol u ħammur niġri. Di ħatkun l-ewwel ġirja tipo. Insomma, to be honest, ġimagħtejn ilu, provajt immur niġri għall-ewwel darba wara 3 xhur xaġek. U però ħatta very easy u naħseb kull ma milt naqas 3 kilometers naħseb u bdejt 3 kilometers imma bdejt nagħmilhom minn 1K splits u bdejt vera nġib il-mod, tipo, eżin għalija.
kont qed niġi naħseb xi 7 minutes per kilometer jew aktar naħseb xi 7:15, so vera ħatta slow. Meħe, anyways, kont qed ngħid, issa I want to get back to running. So ħamur issa il-pjanu li ġess imur ma' l-park. Nara kemm inix li nagħmel, jekk narani il-heart rate qed tola wisq, nieqaf għax ma rridx nitfa' stress żejjed fuq ġismi. Again, il-goal bħalissa li ma nitfax stress fuq ġismi, imma nixtieq nipprova niġri. Il-bieraħ kelli call mal-gynecologist u qalt li I can get back to exercising, so ma nafx. Issa naraw, issa naġġornakom daqsxejn fuq kif marret il-ġirja. By the way, bħalissa il-5 u spiċċajt xogħol issa stess, tament għaddin kemm inbiddel u nagħmel xari. U kelli call twila, għamilt naħseb xi satejn of spare programming ma' xi ħadd fit-tim tiegħi għax I wanted to explain to him kif issewwi xi tests fuq il-front end u finalizzajna MR, so now I can log off għal-ġurnata. U issa nista' imur niġri. U mbagħad il-lejla naħseb ħanqogħdu ġewwa rrid nitwi l-ħwejjeġ, mbagħad nieklu. Insomma, inkellimkom wara l-ġirja. Ġejt ħanieqaf, għamilt 4.35k, kont ħankompli sa 5, imma to be honest, ħajjejt. It sucks, għax 5k konna mela easy qabel, imma you know what, I'll take it. Tiponni 4 xhur ma niġri. Il-fatt li għamilt kważi 5k wara 4 xhur, it's fine. Il-pass ma tantx kien maġġel, ma nafx kif kien, imma 4.35k għamilt ftit inqas minn 30 minuta, so bej 6:30 naħseb u 7 ħanara. Taraw 6:44. I think it's fine. To be honest, il-ġakketa vera kienet overkill. Bdiet nħossi sħana wkoll, naħseb aħjar ma lbistix, imma ma rridx inneħħiha għax ġob bdejt nisma' l-ommi tajjat miegħi raħan urieħ, so ħallejta fuqi. Sa ħamur ħanimxi l-aħħar biċċax ma nixilix indur 3 dawri sħaħ kemm xtaqt. U baqali su xi 700 meters x'nimxi għad-dar. U nkellimkom wara li nħasel. Naħseb xahar mhux ħaslu għax għada filgħodu għandi Pilates u it's a deep. Jekk rajtu vlog xi 3 vlogs ilu jew 2 insejt. Qed li baqali reformer Pilates class waħda xi mmur mill-package li xtrajt u bukjajt id-deep reformer Pilates u suppost kun iktar intens għada, imma ma nafx hux intens fis-sens li ħanereq ħafna, so naħseb mhux ħanaħsel xahar għax mbagħad jekk ikolli lara għada wkoll mhux nkun rrid naħslu, so ma nafx jekk hux gravi daqshekk se nara d-dar. Furkas naħslu bejn samen. Hello, inħsilt u ħanagħmel l-skincare u ntikom update. Ħanolli nara l-kamera. U ntikom update fuq l-skincare routine għaliex fil-bidu f'nofs is-sajf insomma fil video bdejt nispjega li I was having some skin problems u bdejt nurikom xi prodotti qed nuża. U to be honest, eventwalment iddeċidejt li mmur għand ma nafx beautician, dermatologist, skin therapist, ma nafx. Imma mort biex nieħu daqsxejn opinjoni fuq wiċċi għax kienet kolli ħafna breakouts u congestion hawnhekk. Anka fuq moħħi ma wek lar. U taf li kont qed nuża il-prodotti u bdejt ngħid li qed nuża retinoid u exfoliant. Bażikament qalt li kelli ħafna congestion u breakouts hawnhekk. Li qalt li probably hormonal kif kont qed nissuspetta li it made sense per tipo kont qed għaddejja jew still għadni ma nafx minn period recovery u jien nafsi kemm ġiġ il-period u l-hormones ġew tipo sura. Però qalt li għandi jew tipo l-komponent ta' wiċċi bażikament apparti t-tizom dehydrated ħafna u qalt li probably kont qed nagħmel żball li l-actives, so l-exfoliant, retinol u hekk, kont qed nagħmelhom fuq wiċċi sħiħ u mhux just fuq il-problem areas. U mbagħad mort nagħmel facial u għamilt l-extractions u wara l-facial meta ngħidilkom xi ġimgħa wara wiċċi diġà beda jidher li suħarruh. Oh my god, infatti waħda ħabba tiegħi fuq ix-xogħol qalt li illallu kemm qed jidher tajjeb wiċċek u like thank you tal-li notajt. U ħew sarġejt sejra facial ieħor f'Novembru għax iddeċidejt li nibqa' mmur m'hemmx tagħmel u fil-facial ukoll għamlet li xi hydration masks u serums, insomma ma nafx. Eżin spjegat li messa nsejta xi ilu xahar. Imma that's the update. U to be honest,
biex nfakkarkom kont qed nuża daw BHA u AHA ta' Paula's Choice u butterflytom għax naħseb qed nissuspetta li they're breaking me out even more frequently. I mean ovvjax exfoliant so they get all the congestion out. Imma tant kemm għandi congestion li hi ma nissapportix nibqa' joħorġu lil ponot u jiena għandi vizzju nkollu miswiċċi hawnhekk speċjalment meta naħseb hekk inkollu kolli ponta nkollu missa. So aħjar ma jitla li xejn u ma miss xejn u ġust joħorġu bil-mod u issa tkompli tagħmel extractions f'Novembru. Anyways, li tfajt issa fuq għax by the way bdejt nuża vitamin C serum, kellimta wkoll għax bdejt naqra xejn fuq. So bdejt nuża serum, xtrajt dan l-azelaic acid jekk qed ngħidha sew, u to be honest it does help biex jikkalma li l-breakouts. Infatti użajtu l-bieraħ u diġà ir-redness telqit li naqa' avolli għandi naqra scarring ta' ġifieri għax again ħin kollu missu. U peress li qalt li dehydrated qalt li biex nixtri xi ħaġa super hydrating għall-filgħaxija so għall-filgħaxija qed nuża dan. U by the way serum ġieli nagħmlu filgħaxija u ġieli le għax nara skont xi kollu bżonn wiċċi. U peress li l-bieraħ għamilt l-azelaic acid kien daqsxejn dry. Ħassejtu llum wara il-cleanser so għamiltu serum. U ħaġa oħra li tgħallimt, oh my god, li you should double cleanse. Li jekk tagħmel SPF, speċjalment tilbes il-makeup u hekk, jitilqu biss jekk tuża oil cleanser u ma kellix idea. U insertit kelli wieħed li tatuli titi meta ġitaw ribituli minn Lucy u qed nuża lilu, imma sadaq tispiċċali to be honest għax inni xi xarejn użah u għandi bżonn nixtri ieħor. U qed nuża da ġolli kont nużah, imma rġgħet ċajtu meta qalt li għandha xejn which is hydrated. Basically eye cream għal taħt għajnejja. Insomma, dak l-update, għadni nuża niacinamide, imma dan użah iktar filgħodu to be honest. Daniel saħħan il-laħam. Saħħan? Naħseb ġeħer Għax il-bieraħ filgħaxija sajjart burritos u għamilt il-laħam u chili con carne għal burritos u sajjart id-doppju kif nagħmel is-soltu biex ma jkollix għalfejn insajjar illum u qed insaħħnu issa. U to be honest qed nirrealizza li aħjar nagħmilhom bla salsa għax meta nagħmilhom bit-salsa vera jkun watery u ma nkun nista' ndawwarhom b'xejn plus tifetaħ li meta nipprova nsaħħana fuq in-nar. Jiena naħseb nafala Daniel xolom li taħtu. Għax il-bira ħadna l-jalapeno. Għax is-soltu meta nagħmlu xi ħaġa taħraq jgħid li ma jħossix imma jħossha da. Bonġu, naħseb l-aħħar klip li għandi fil-kċina wkoll, però l-bieraħ wara li kilna qatt nagħmel naqra xogħol fuq il-laptop as in not related to work. U qajt iddejjax I was in the zone. So ma komplejx niflogja, imma llum is-sibt f'għodu u ħanagħmel tipo small breakfast għal qabel il-Pilates u mbagħad nerġa' niekol wara bħalissa xi 8:15 mhux ngħid għax ma nafxux Daniel għadu qed jew le. Anyway, ħanagħmel toast bil-peanut butter u banana. Vera għandi craving għalli għandira fis-sodda qed tittaħ fil-għodu taf x'nagħmel. Toast bil-peanut butter u li noħlom biha lejl sieħ. Madov dal-lejl, speaking of home, ħlomt li konna fi gwerra. U mux bieċajt fit li zaza fil-ħodu panikjata għax ħatqata għax ħlomt li beda jaqabini u ma dak il-ħin bdejt nejt ġurment pal-istem għafxa bukwerer għaddejn speċjalment di il-situazzjoni tal-Izrael Daniel tal-Izrael u l-Gaza u nkollu naqra u nara videos u hekk u vera heartbreaking il-fat li ħlomt bija says a lot. Bonjour. Ouais.
Hello. Okay, so jekk rajtu vlog. Iħor tiegħi by the way ħanitwi l-ħwejjeġ għax I need to multitask biex forsi l-ħaq l-affajt li rrid nagħmlu. Jekk rajtu l-vlog tiegħi meta bdejt ngħid li tibu mort classic reformer Pilates u vera sebtisi u ma tantx ħadd gost u hekk u qed ħanibbukja waħda iktar intense u challenging. Why did I torture myself? Ġifieri għax vera kienet tough. So llum ibbukjajt qedtilkom naħseb id-deep reformer Pilates class u oh my god, like kien hemm exercises fejn bdejt ngħid oh let's not that bad u mbagħad tiġi fuqi l-instructor u tgħinni nirranġa l-form u mbagħad nibda naħoss kull muscle ta' ġismi ħajn qaċat. It was tough. I enjoyed it ħafna ħjar mill-ewwel waħda x'l-ewwel waħda bdejt inħossni it was mostly lying down u jisni bdejt nistordina peress li tiċċaqlaq ħafna reformer imma f'dil klass għamilna wkoll eżerċizzi standing up speċi u kienet ħafna iktar enjoyable u it was tough. Ma misnix iġġudikajt daqshekk malaj. To be honest, imma naħseb xorta ma nerġax immur dal-istudio unless tipo vera jkolli aptit insuq daqshekk il-bota. So ħankom nitwi l-ħwejjeġ. Ma trid immur nagħżel, irid nagħmel il-lista tax-xirja tal-ġimgħa u naħseb il-klip li jmissi tarawni probably nkunu jew il-Lidl jew nkun qed niekol ma nafx. Anyways, ħanħallikom ħankompli nitwi. Ma nafx il-aħħar li vlog jgħid naħseb meta kont nitwi l-ħwejjeġ imma sadan it-tant iħsilt u għamilt ċari u għamilt il-lista tax-shopping u oh my god, ċari vera soft u shiny u hydrated. Oh, dal-aħħar kont nħossu daqsxejn dry. Vera kienet joqgħodli friżija volja qed nuża suppost anti-frizz shampoo conditioner imma għandi feeling u min issuġġerjhom li dawn kienet qalt li wara f'xi żmien indunat li jixxittaw la xara u kont qed nħoss sajjena x'isem li kważi sena nużhom imma oh my god kemm soft u għax siti ħaħseb meta ġewa u l-aħħar ħallit xeba sample naħseb qed f'xi video tas-sajf u kienet kelli sample tal-conditioner li kont għaddi mużajtux u użajtu llum. Jekk isma' diski dak din jirħilhom. Użajtu llum għax ftakart fih u kien apposta for hydration to be honest. Il-biċċa ta' fuq dejjem ma nagħmilx tajba biżżejjed imma it's still looking a bit bouncy tipo. Da ma nafx x'inhu qatt ma smajt biha dil-brand. Imma żajtux kollox kien hawn ħafna so użajt naħseb jew nofsu le naħseb 1/3 tiegħu użajt. Hija 15 ml. Oh my god, I love it. Irrida jew at least nipprova nsib xi ħaġa simili bl-istess ingredjenti għax veru kelli bżonna għax xari kien vera ikraħ dal-aħħar. So as I said, mill-aħħar li kellimtkom insomma għamilt xeba affarijiet, tipo għamilt il-meal plan ta' this week, għamilt il-lista ta' shopping, għamilna load xugamani, twejt il-ħwejjeġ, iħsilt għamil ċari u dwar daċi il-pjanti għax kelli xiftit kelli bżon naqtalhom il-ħaxix ħażin għax wara li ġejna mis-safra tad-Dolomiti min jisegwini Instagram jaf kelli pjanta partikolari xej dead. Enjil qalli biex nagħtih ċans sakemm jilabda xi PlayStation u jistriħu hekk qabel ma mar nixtru. So, ħanagħmel xi ħaġa li vera illi ngħid ħanagħmilha imma ma għamiltix. Ħanbih xi affarijiet fuq Vinted for a change. Ftit minnhom samma li ma nilbishomx. Oħrajn li bħalissa ma xed jiġuni u to be honest ma kinux jiġuni sew anke meta kont tirqaq. Kont ċajthom minn Vinted, so ovvjament tixjom online ma sax tipprovhom ma sax tirritornhom. Issa portejthom inna not my favorites. So, ħanbihom u wkoll għandi ħwejjeġ li kienet ġabet li uħti mainly ġinsijiet li kienet ġabet li biex nbihomla u għadni qatt ma tfajthomla. U issa ma tfajthomx għax kien is-sajf u tipo fis-sajf ma jinbigħux ġinsijiet. Imma issa nista' nitfaħħom. So, ħanħarġ kollox u you will join me ħalli you keep me accountable żgur nagħmilha. Ħafna nitfaħħom. Filmi قدام الكاميرا. Oui, c'est vrai. Donc à moi
السنة. daw lesti twejtom u ħattilhom ritratti kollha ta' d-ġdejt li ħanżommu għax m'għandix flok orange għal King's Day u lil Daniel milux qedlu irrid nixtri flok orange għal King's Day. Daniel qed jgħid. Ħamor nixtru insomma l-Lidl, issa inkellimkom il-Lidl. Xirja dan u kellhom għax il-Lidl taħdejn arranġawh. U araw di għandhom scan and go. Tipo tiskanja bil-mobile inti għaddej u tistaqbad toħroġ u mbagħad tħallas. U frankajna 6 euro, għax 10% off jek tużalila. Top. Mela wasanna d-dar, ħaniftaħ naqra it-twijiex sħana. Ħanurikom xixtrajt, xixtrajna. Mill-Lidl. Ma nafx ħiddux gost taraw dal-affarijiet sewwa, ma forsi anke biex kolkom idea, again, ta' x'nixtru x'nof u hekk biex taraw tqablu Malta. Infaqna mill-Lidl infaqna 65.45 u kif qedtilkom frankajna xi 6 euro. U marna l-Bertħajn ukoll għax kien hemm xi affarijiet li ma nisibhomx mill-Lidl u nfaqna 15.24. U frankajna 3 euro. Miktub hemm 2.99. Mela dal-affarijiet li xtrajna kollox. Mela xtrajt daw corn starch 3 pumpkin puree li nispera li hu l-istess bħal tint pumpkin li jsibu l-Amerika għax ħanagħmel pumpkin pie l-ewwel darba daw koll għall-pumpkin pie u daw għaliex we need to blind bake il-crust biex nagħmlu hemm. Ħanagħmel ukoll pumpkin soup għalhekk għandi daw u nanna tħobb tagħmel daqsxejn bacon fil-bidu so jien ħanagħmel ukoll ġibt maħeret fisser lower fat. Ġibt ukoll biex nagħmlu tal-ixpek imma mhux bacon insomma l-istess ħaġa. Dal-pops daw għal-lunch u daw biex nikluh ma' soppa. Il-lejla ħanagħmel aġin bil-pesto ħanagħmlu homemade ta' ricotta u noċċi. Ma nafx kif tgħidha imma walnuts, gnocchi. Leta. Gnocchi dak il-tip ta' ġin naħseb noċċi. Lele. So nagħmel affarijiet ħafna mill-affarijiet ġa kelli so għalhekk daw biss xejt. Karotti għax dil-ġimgħa nagħmel shepherd's pie u m'għandix però il-komplement tal-ingredient ġa għandi daw biex nagħmlu l-hops u tipo biex jibqgħu hemm fil-friġġ. Tuna dejjem I make sure li jkolli ġust wieħed fil-pantry just in case. Daw propri biex nagħmel il-hops ukoll għall-lunch tax-xogħol u nsejt nixtri cherry tomatoes imma fil-każ imbagħad immur nixtri dil-ġimgħa. Daw biex nagħmel orzo Greek orzo tipo Greek salad style orzo. Daw ukoll biex nikdlu semen dil-ġimgħa u daw għal-massemin ukoll l-orzo bħala sajd għal-massemin ukoll. Dawn pantry essentials biex nagħmel loads. So loads nixtri soltu nixtri whole wheat u jiena nħobb nixtri l-big chunks għax il-fine ma tantx jiġbuni. Chia seeds għal-malots, daw koll għal-malots u ħalib għal-loads, another essential Greek yogurt u kellhom daw ukoll il-Lidl biex nagħmlu l-smoothies, mangoes u pineapples. I mean to be honest mhux daqshekk żmien l-smoothies, imma għandi ħafna bettieħ ukoll friżat u naħseb imur magħhom. So mbagħad nagħmluhom jew għada jew xi darba l-ġimgħa. Another weekly essential hops dan huwa higher in protein and fiber. Mhuwiex white. So għalhekk nixtri da u da olive oil essential ukoll għax ħajspiċċalna. So dak kollox qed nħoss sħana għax soqna r-rota ħanisbarazza insomma issa u mbagħad għandi to-do list irid nara x'inqos nix nagħmel u bħalissa l-erba' illallu l-erba'. Mhux xi tlieta marna nixtru. My God kemm domna. Eħex qed nippjanaw li xi seba' noħorġu l-lejla so probably xi si oħra jew si nofs nibda nsajjer. So ħanisbarazza nkellimkom aktar tard. Daniel il-tester, is-soltu. Mela ħalli ma ngħix tajjeb. Taf kemm jiena ma nieħu ġin bitlet kuluri. U xankajra, il-mamma qed tagħmlu. Tajjeb ġi, għandu biżejjed melħ. Tajjeb ħafna. Huwa krimi biżejjed. Ija. Pala. Taf x'issa iż-żejjed ġin. Ħajdlek ġara.
Sajjartu qabel ma l-estew dawk, u maġġas ħallejtu fi sħana tiegħu naħseb kompla jsir. Neġin msajjer. Ma mhux gravi. Gravi? Veru, sarna għazzejiet, mux meta nħejtu ma Tajba, ma. għal dente kienu ħallejtu minut inqas. Għadi. Il-tomiet, tajbin. U xata kien joħra aktar ma. Istraġbejna tamil tom, ja? U għatentom il-walnuts u kol jizu. Nara. Ija, sirtom. Imma, tajb laġinu ġobni bħala daqs. Dan u għappil għad-denju ta' Masterchef, u. Tajb, ġobni. ħanamel outfit check għax illi ma nagħmel outfit check. Is-soltu welcome back li żiemel tal-ħwejjeġ ilkom ma tarawh fil-background, imma ħeddi l-outfit xi speċjali sa imma kienet approved minn familti għax I was like tagħmel sens Presley shorts bit-tajts tal-filgħaxija u sweater imma naħseb tagħmel sens. Mhux daqshekk bart illum xi 17 qiegħda u ħatinżel forsi 14. U tibgħu dak il-ħin naħseb jew nkunu qed nieħdu drink ġewwa x'imkien jew taħt il-heater. So it's fine. U l-basket imsomma, you know this, il-basket sa' ASOS. Daw jħor għandi bis rajtu żgur. Kollox ġili l-biss sewa, imma dilaw s fil-mkien għatma l-bista. Dan l-sweater li dejjem nilbes, dan shorts minn Pretty Little Thing, very Luandi. Naħseb Luandi xi 5 snin, xi ħaġek. U il-nda xi ma nilbsu, naħseb l-ħar darba li bistu literalment is-sena l-oħra, fiex ek, otim, da żmien. Tajt, da tajt il-ġdid, da action li jek rajtu l-vlog, xi 3 vlogs ilu, insomma, kon ċajtu għax li kelli tqattali, asħaq ċajtu għed tal-Kalzedonja, 15 euro għaxorta tqatta. U ġuli rimsomma ġili rajtu. Għamil da xej lip gloss bil-kulur illum. U, to be honest, jek tħarsu viċin sew, għandi ħafna flaky bits, għax għandi wiċi vera xot, u mundu najċ, u tfajt il-concealer u vera jider, ma fil-kamera spas ma jidirx, so it's okay. Taf xiex, ċappetta mal-bis ċriket. Għalbez dawk, u marru. By the way, libsa il-boots ġewa għax 1 mimsuħ. U 2, għada ħanaħslu xorta wahda, eżin xorta ma konċan tħol biħkiku, imma anka jek mux mimsuħ sew ek xorta, it's fine xada ħanaħslu, so. U ċriket. Tas-soltu, fejn di. Manġ għandi ċriket, nix għandi iktar, to be honest. Karizma, di karizma u koll. U da karizma u koll. Li d-dentista ħazbitu vintage. Plana. Daniel għamilna outfit. Check. Daniel li bes il-ġakket tal-ġrida. Għawajja, u xewajja kont cute. Il-ġakket ta' Daniel ġdida minn Only and Sons. Xtra meta kienaw Ebi u Meni. Għala l-luna u darba jsilbisa. Ebi u Meni. Isni dak għata Big Brother, Carl. Ma nafx fimtux fil-vlog fej sejrin, imma sena l-oħra u koll ġibta fil-vlog naħseb. Il-ċentru hemm light show ħajamluha fuq il-faċċata tas City Hall, sena l-oħra fuq il-faċċata tal-Katedral. Bil-projectors u hekk tkun, so ħammarru hemm, u naħseb nieħdu xi drink minn xi bar u għandi bżgħet xi ħaġa tajba. Għax illum asħat xi ħaġa tajba sewwa, just biscuit. So ħaqni xi ħaġa tajba. Mart il-Pilates u ta' kam l-estate affarijiet mit-to-do list. We deserve it. Ma nafux ħan jihdu ma xawnek. Ma tanċaw huwienet fil-għaxija bħal tal-kreps u waffles u għek li kunem Malta. Naħseb probabli tal-ġelad bis kunem, so għustan naraw x'nieħdu. Għara, di li jettilkom għax wasalna ċentru bil-ħaq. Fit-8 ma, bħal-issa 27. Hija veru. ġam il-bibi. 1 minute. Sinterklass. Mux għalissa. Cute. Het is om dol van te worden, want het klinkt alsof ze met 10.000 over de Maas varen zo'n 150 schepen met oorlogstuig naar Fort Crèvecoeur. 11.000 boswagen en 3.000 soldaten. Cheers!
Ej, għamli cheers. Hello, bonġu, għadni ma qbaċ il-kamera dal-ħodu, pero inna imqajnin da xej. U bdejna bis-Sunday rituals, so jien bdejt nagħmel il-meal prep, ħanurikom l-essejt law diġà, ilhom da xej l-essi, ma ħallejthom hawn. Biex nurijomkom. Dinaw, d-darba minnhom bit-tuffieħ, għax peress li bħalissa żmien it-tuffieħ, kelli tuffieħa fil-fridġ, so the charger lol. ċaħa minnhom bit-tuffieħ, rid nagħlqhom minnhom fil-fridġ. U l-ħaq bdejt il-lunches ta' għada u ta' Tuesday. D-darba d-dirċtejt li ħana xi iktar sempliċi u għamilt hops minn flok. U ċanki ġifieri. Għamiltu bil-cream cheese, bit ta' dam, ħjar, ħass, Daniel bis-salami u tiegħi bit-terkex, jiena not a big fan ta' salami u jiena għamilt whole wheat bread, Daniel dejju naqra so għamiltlu white baguette u baqa l-ħar waħda ta' Daniel. U wara di rrid nagħmel laġina għal pumpkin pie. X'lim ħanamel pumpkin pie as I said. U dik rrid nagħmelha nħalli toqgħod taqsir fil-friġġ so waqt li qed nagħmel affarijiet oħra, tkun tista' toqgħod. Pie crust lesta, oh my god, naqra nervuża. Ġi l-ewwel darba li ħanamel pajek fej irrid naħmi il-laġina qabel. So, hopefully toħroġ tajjeb. Xajt daw il-beans, white beans, u vera perfett għadu għax sibt li ħajkun hawn ftit. Ma tajjeb, issa qed nistenna l-forn jisħon u hekk xi ħer neħja minn hawn di. U nitfaħħa, irrid nħallu għal 10 minuti. U dan it-tant ħalħaq nagħmel il-mili. Għax f'10 minuti naħseb l-istieħ, so ma li toħroġ nitfaħħa mal-ewwel. Guys, insejt. Nieħu video tiegħi nitfa' l-mili fil-pie u hekk u plus kelli daqsxejn disaster għax il-forn kien jgħid setting ħażin biex nagħmel blind baking il-crust u nqasam l-filling. Basikament ħafna affarijiet marru ħażin, imma din hija l-pie baqala xi satej oħra biex tuqgħod lejn inqas naħseb, ma nafx. Fit-3 riċta, so sija u nofs. Baqala sija u nofs oħra biex toqgħod. So ma sax naqsmuha. U kelli filling extra u għamilt loaf cake u naħseb juice dry. Imma ħanippruvaw għax ħammarru u nħaraq li naqafu għax nisejt nbiddel is-setting imbagħad minn tal-pie għal tal-cake. Ħanitfaħħom hawn. U meta daħalt it-toothpick fl-aħħar qed illa kien jidher naqaxot. Infatti ara kemmu. Kbira dik. Lejna biex nduq il-biċċa. Tajjeb jidher. Ma xogħod. Jidher. Jiena ħseb li tħalli joqgħod naqamma. Ija, jisewot aktar. Da kif jidher. Xoddu jali. Fuq, tamma, xomma. Uża plattax ħanollik. Għax, by the way, in the meantime, ejja fil-kamera. Daniel naddaf kull imkien. Waqt li jena kontu tinsajjar. Thank you very much. Duq. Tajjeb. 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 Mux xott. Ja. Bla tuħa, mamma. Mux bla tuħa. Spices, bla it-temom. Le, naħseb jek suppost iġitax, jek iġitu Oh my switi god, kommu tajjeb. Oġobni, Taf ximur vera tajjeb miegħu kieku xi cream cheese frosting. Jek dittej li uħti? Naħem li tajjeb. Oġobni. Ġi tajjeb ġibla. Issa ħamma nimxu. Ħanarquh. Għadin nimxu. U Daniel rajt li pointed out li il-wara diġà bdew jiġu vera orange, baqalhom ta' ġifieri fl-ħar Ottubru jkunu iktar imma diġà vera din sbieħ. Time to taste the pumpkin pie. J. Daniel! So, ma nafx rejtilkomx, di xajta minn IKEA melux. U bazzikament biex kolli fejn itfa' il-cakes u l-bakes u għek li nagħmel għax qatt ma jkolli fejn u dejjem nispiċċa nuża il-boros. Il-ħaqt ħsilt by the way għax wara li morna nimxu ġejt ninħasel. U morna Albert Heijn biex nixtri cherry tomatoes ninsejt. U xajna il-whipped cream u kollax tmur mal-pumpkin pie. Ħanaqsmu ħanaraw. Da xej stress, to be honest, ħanaqsa ma' hekk. Sajn qatt ma doqt pumpkin pie, by the way. U shout out lil Eats by Emily għanda ħanud bakery da żgħir. Ma nafx hekk meta nitfada l-video ħajkun tar twist jew le, imma bażikament ix-xewqa tal-pumpkin pie ġiet għax hi bħalissa tagħmel homemade pumpkin pie u tbieħhom.
Di mhux qed by the way. U qed la misni nipprova nagħmilha jien xi darba. So għamilta. Issa naqra. I mean, aħjar użajt deep pen. Ma tantx tidher kemm tajt biċċa żgħira. Imma u hija ma kellix. Le jew ħanamlu tasters tal Mhux il-vessew. Asina, mhux biġamela. Double vlogging għanduqu il-pumpkin pie. Ġib il-mobile għandu ritrat. Mobile filmja bi. Li, zom! Għati ċans għana mill-lek il-whip screen. U għajja għandhom lu taste test tal-issa bis. Thank you. Mux jizza tal-restaurants. Ejja fil-kamera. Rridu jaraw kien nis hi. Għandu qabla krema l-ewwel. Tajba. Naġbitni. Tajba ġiet. Mandatom. La karta ġiet. Vera. Oh. Le, mux karta, just ija. Bum, x'mess. Tajba ħafna. Jina nagħmel ċoħra l-estili. Tajba. Illa. Għadna n-nadfu. Top. Baba mħajba. Approved. Hello, etnaraw MasterChef. Għandi te. Etnaraw MasterChef, insomma, ħaj spiċċa l-axħar tnej u naħseb. Naħseb l-axħar tnej u ħar erba ma nafx xi l-10 u kwart bħalissa le. L-10 u nofs illa lu kemm sarħin, kemm dam. Wara l-pumpkin pie insomma qed nagħmel xi il-laptop. Din qed ilha PlayStation u il-ħaqna nxarna. U l-lożolera u l-biċċiet. Hi guys. Bella xari kif inhu. Il-pumpkin pie oġbitu Tajba ħafna, tajba. Qabad nissullu t-suku. It-tomijiet hemm din livell ta' MasterChef għanejlek. Illa li tafx nsejt ngħidilkom li għandi xi baqtuħ tal-ħam. Il-bira il-Pilates kissirni, fis-sens mhix gravi li ma sax nimxi, imma il-kor kien għamilna xi eżerċizzju kissirni, kull darba nidħak qed inħossu. Insomma jieħna il-vlog hawnhekk. Illum MasterChef tajjeb kiena. Tajjeb kien. Oġobni, però naħseb fl-ewwel episodju kien hemm iktar talenti. Wara li spiċċa ma naħseb wiċċi għax għadni ma. Ferti jagħmel l-bajda. Hija jekk tagħmlu laġin frisk. Fuq il-counter. Imma insomma, kien productive weekend ma lħaqx għamilt kollox. Suppost kelli neditja video tal-weekend u ma editjajtux. Imma issa hopefully neditjah għada nasbad naqbeż il-ġimma xed nagħmel il-pumpkin soup kol wara x-xogħol. So yes, that's it. Grazzi ħafna tal-li żammejtu li kumpanija. Dak kien literalment weekend super realistiku. Ejjano lilu. Insomma minna xeba adult chores u hekk ma qax nurikom kollox, ma qax nuri l-Deni li nadda fil-Loki. Xekk dirty work x'għad trid jagħmlu. Insomma, thank you. Għamlu li subscribe, ħallu like u narakom fil-video li jmiss. Ciao ciao.